Il-patt il-ġdid dwar l-immigrazzjoni għandu jkompli jiġi diskuss wiċ-ċittadini minn kull qasam tal-ħajja għandhom ikollhom iċ-ċans isemmew leħinhom u jipparteċipaw f'dawn id-diskussjonijiet. Dan huwa kliem il-Ministru fl-Uffiċċju tal-Prim Ministru Carmelo Abela waqt konferenza dwar il-futur tal-Ewropa fil-Parlament Ewropew fi Strasburgu. Hawn il-Ministru Abela qal li l-futur mhuwiex sempliċiment xi ħaġa li nitlu fih imma li noħolquh. Malta se tara lin-nies li sa issa ma kellhomx l-opportunità jikkontribwixxu se jkunu qed jagħmlu dan fil-ġimgħat u fix-xhur li ġejjin, inklużi aktar nisa u l-ġenerazzjoni kbar fl-età u dan jista' jseħħ permezz ta' pjattaforma diġitali li tgħin in-nies isemmew leħinhom. Jeżisti wkoll pjattaforma diġitali fejn b'mod diġitali appuntu dak li jkun jista' jidħol u mill-kwiet ta' daru jista' jikteb x'inhuma l-ħsibijiet tiegħu jew tagħha. U aħna nħeġġu li dan isir ħalli bekk kull ċittadin Malti u Maltija jkunu jistgħu isemmew leħinhom. Preżenti kien hemm ukoll id-deputat Laburista Jean-Claude Mikallef li tkellem dwar kif minkejja differenzi fil-kulturi, età u ġeneru hemm viżjoni li taqadna.